Ikolli nammetti li xogħol joġobni. Inni pulizija minn mindu spiċċajt l-iskola. Xi 40 kilo qabel kif nidher illum. In the jungle, the mighty jungle. Da pastizzi? Il-sugar taqsam li qalbi. Mela ħej pastizzi għaddi kemm ġemmilan ġowi tal-pastizzi dal-għodu. Laqqa seċa tuta waħda mġidma du ma ħareġ, missu jistħi. ċempiltilhom tat-taxxa. ċempel tat-taxxa jiena, lilla ma ċempel tal-ħadd. Qedtu li ħanċempilhom il-tat-taxxa sakemm. Il-famosa kelma popolari mal-pulizija, sakemm? Sakemm ma jtinix xortina pastizzi għall-assa. Rajtu sakemm power Wala xinu. Tittam waħda bis-sakemm. Tlaqna, tila. Aħna bħala pulizija, il-pagajja ftit wis, imna l-arm l-uniformi li maħħa ġejt il-nis. Jek narak għaddej bil-mija, jena serin waqfek żgur, sakemm m'intix kapaċi nsewwili il-motor. Ir-rapport jiswa il-flus, titħassu bla eċċezzjoni, sakemm ma tafx int tkun ġejja l-elezzjoni. Waħda jien, għaxet nħossa. Jekk inti se tarmi barra, żgur se tiġi immultat. Sakemm ma tinsertax taħdem ma dak tal-ġelat. U jekk inti bil-karozza taqlaħħax one way, sakemm m'għandekx biljetti għal Robbie Williams, hey! Ma l-urzunija billek, kol m'għandek nafirrek, ikun hemm xi jkun hemm basta tuża is-sakemm. Sakemm jitħolda u ma jħallik tagħmel xejn. Dal-pastizzi minn fejn ġibtu? Ġowi tal-għuna bċej dawk ħabib ta' Eman. Mela ħabib kbir tiegħi, xi kultant jittina xi ħaġa l-lassa, taf kif? Streka ma tkun ħbib qed ngħid. Bejn aħna, żgolli għandna ħbib aħna, x'aħna n-nies nittrattawhom ta' ħbib l-ewwel qabel ninforzaw il-liġi fuqhom. Kafe jew għal mal-pastizzi taħseb? Ejja ta' ma ngħidlekx le. Ja, billu kafe, wej! Ikber, naħa, ikber. Ejlu meġġi xaġa fid-dinja tal-fajfu, mhux normali. Qisu dar raġel b'differenza minna. Ix-xogħol ifittxu, anke meta jċempel it-telefon, itira għalih. Minn fejn ġabha il-bżunija kollha? Jekk bżunija għax li aġenda. Isma la tiltaqa' ma' sitwazzjoni oħra ta' sakemm għandna bżonn kafe, ħallib, ftit tew anke naqgħod sokkor. Ħalli fidi l-ġimma daħna nġib pellet issa. Jara x'dat sokkor tal-ħallib laqqas nafsu għandu tedna li ġofti. X'inhu? ċempil ta' xar darbitu qalulek li qbad mal-uffiċċju meteoroloġiku. Eżatt, namela. Sinjura, għawek bat mal-uffiċċju meteoroloġiku tajb narfek li temp illum huwa ftit imsaħħab bir-riħ ġej mill-punent u ftit ċita għal wara l-offsinar. Ma ġara xejn, għajdi sinjura. Qed jiġu nies suspettużi quddiem id-dar tiegħek. U fejn li toqgħod? Ħaddingli. Mhix problema, sinjura, sa niġu ninvestigaw aħna ta'. Grazzi ħafna, il-ġurnata tajba, saħħa, bye. Ħanna bżonn nimurru ħadding. Skansa faċendi. Fader Robert, imxi mal-pjan tiegħi. Sewwa, kif nagħmellek hekk ara? Għatta parsi jem spirtu. U inti taqbel miegħi. Tajjeb. Fimt? Hekk? Il-mulej miegħek kif inti? Jien? Inti kif tinsab? Dejqa. Irrabjuta. Frustruta. Firuċjuta. Dannuta. Taddu? Naddu.
Ma ħsibx li għanna ċans illu, Fader Robert, għanna funeral, iwa. Ejja law, m'għandniex funeral. U żgur li ħanaddu. Naddu, iwa il-mejjet, fil-kas jistenna mux mejjet, u mux Xaġġu għandu jkun ejja. Diċamu, Werwer. Allora sa, sejrin fil-living room. Naħseb għaliex qed tistaqsini. Werwer, ejja. Ma' xej ħaj. Kollox mejjet, ma' xej living. Ismani, aħna xogħolna huwa li ta' parsi naraw l-ispirti werru għammorru le. Diċam Werwer kif jenara. Għaw dil-kokka. Ma waqfix tħares lejja. Grazzi, ma kellek xalfej taqla. Pjaċir tiegħi. Nalla u l-plattina. Allura, waħdek tgħix hawnhekk? Waħdi. Sabiħ tgħix waħdek u. Ta' dwejjaq. Insomma, veru ta' dwejjaq tgħix waħdek. Il-kokka. X'intejt? Il-kokka. Iċċaqilqet. Forsi ċaqli tajju ġabita minn barra. Allura, signora, x'ismek biex nsiru nafuk ftit? Vanna. Vanna, xi ġmil ta' isem, sur kappellan, sabiħ. U miż-żewġa? Armla. Għarmla, jiddispjaċini. U tfal għandek tfal? Kelli tful. Nej, ma mietu. Mitu kol. U nimmaġina, ħutek, bħalja, mitu kol. Waħdi. Kappilla, xinti tagħmel? Xinti? Il-qrum. Għanna nista' l-knisa, għanna ma nagħmlux qrejjen jaħsra. Ma nagħmilx il-qrum. Ekk ma tix tagħmlu xinti ma' xi ħaġa. Mhux iddoqli li u jien. Ekk ħanibqa'. Van, aħna qegħdin għax daħlinna xi rapport fejn għallulna li jista' jkun li ġoddin id-dar għaw xi spirti. Inti ġiri ħassejt xi ħaġa u smajt xi affarijiet forsi? Nisma l-possibili. Bibien jinfetħu jingħalqu. Affarijiet jiċċaqalqu eħdem. Allura, la tisma' u tħoss da kollu, ma titħajjax forsi id-bieħ din id-dar, tmur tgħix imkien ieħor fejn jkun hemm il-paċi. Il-kokka! Min? Il-kokka! Xiex? Fejn? Telqek! Fejn immur? Fejn tmur? Għax ma tiġix ir-raħal tagħna u għandna tafx komunità sabiħa, għandna żgulek dar sabiħa, tkun tista' tiġi ċentru tal-anzjani tagħna u mbagħad aħna tibda tiġi l-quddies u vera. U jiena nagħmel vera ċajt kbir, daqit ħafna n-nies waqt l-omelija. Jien bla ħbieb. Imma issa xek tiġi r-raħal u mbagħad storja oħra taf kemm tagħmel bib u veru sul kapitán. Mela, aħna il-bib miftuħ għalik. Grazzi molej, tal-li jerġajt l-ura, qawwi u sħiħ. Jena għammur nejt l-pajp li kollu ta' xeju, ma Mo. nroġ barra ħawa Mo. Ajma. Sant'Antin ħasra. Kem bżajt Sant'Antin. Melara, kienem dil-kok. Hello, Darlene jiena. Għajad daqxejn li driver, għax dak dejjem tard Marelli, forsi xi darba nasal fil-ħin. Grazzi.
something, fare qualcosa, un sabtu. Ah, okej. Naqra x'inhu kalm. Driver ma ġu tajb ma security tajjeb żgur, eh? X'tejġ ħanamlu għanżommuh. Żommu mela x'nagħmel għandu waħda fuq. Dan tal-aħħar. Għabbejt kollox. U mela bejt kollox u waħdi. Wejja ħatu ġejbit talking. Għara kemm il-darbentek jillejlek. Għan niprofa niftakar ta' qatt. Gidba, kienem ħafna drabi, ma l-lum, propju l-lum, ma stajċ għaxiret nibqa infuħ. Anzi, infuħila. Iżda ħanajlek fiħan kunu biex tiġu tarmali kollox ta' biex nibqa nfuħ, eh? Sawa. Mxek. Ekku, mux hekk. Da ma jridx jistart, ja? Ekk jesux. Mela, plan B. ċini. Xod kollox, qabbi l-karozza tijak u ħanuħodha jena biex immur il-clamping. Ftijaj. Aha, babla karozza. Għadda raġ mela jintannej, kol vannu. Njaw, il-van. Il-van għazet jistarti u l-lejla rritmurni kol mommi, jena. Mammok, mela zat ħatiġik. Għala. Għax il-vannu mammok l-istess majli ġandu. Uj, ħajġi għan nostalġija fil-kaxxa tal-van. Isma, ejja, murabbi, s-selli li għallum ma Clamping 5-star ġibtek saħan sitra toilet ġibtek Prim-Ministru. Iva, qalbi proset, eh? Vera ġibt di possa bieħ. U vera mwarapaw, għaw ma tantx ħajġu nies żgur, għax anke biex għaddejna kienet vera diffiċli. Min titu ġjaw? Ma jaf bieħ ħadd. Prim-Ministru, Willy, ġejna sawna ħna? Ara x'kombinazzjoni daw kif qegħdin hawn. Ma nafx qed jagħmlu għaw jien daw. Għax hawnhekk jienu raġel iżżewwiġna u wedna xulxin li niġu kull sena. All right, Willy. All right. Issa nieħdu takeaway u morru d-dar. Ciao. Xej sew da kopja stramba, imma serraħ rasek issa ma jieġħat iktar. Ara l-Willy u l-Prim. Ara sħabi tal-kazejn, all right jew. Għaw, ġejna naqsaw hekk għana forsi naqbdu xi ħuta. Ej, viva, ġejna għarawlek forsi nsibu xelampuka. Jena ġibt naqal meses għall-mwarrab, għax hawnhekk ma jaf bih kważi ħadd. Ejva, importanti li jkun ċatt, għaxek ma jkunx ċatt imbagħad ħabba xatka. Ħalli, kompli Willy. Daw hekk ġaba l-Prim-Ministru kemm mhux qiegħed sew men. Ejva, veru, xi ħlew. Naħseb illi għażilna l-ġurnata l-ħażina tax billi jidher ma tantx ħankunu weħidna xaw kulħadd. Iva, isma ħares tafar fejn ċempiltlek. Ma d-dajna ma jitlim iżin qabbat il-wajer l-orange jew il-wajer l-aħmar. Għax inni ma nagħmlu waħda. Edaw top practice. Għaw moħħok jemmew ġew, ma jmux namlu x-istorja. Ara, l-oktopus xirit. Għaw, meta konna żgħar aħna teċkem konna nilagħbu bil-bombi, konna jien u 5 oħra minn sħabi. Konna nilagħbu pass di bomb minflok pass di parcel. Jien qatt ma tlift, l-erba l-oħra qatt ma ġejt rajthom. Għaw, sieħbi, x'ġabek law? X'san għamillek? U għawħa, ta' xej grog zaħirek, ha. Da' sekk.
Nalla ma kienx ħajjiġlob. Allura, kif sejjer driver mal-Prim Ministru? Dejjat. Femni mal-Prim Ministru, ma tant għalaw l affarietu, mux bħal nara kieku maħna. Dejjem xi ħaġa ġdida għana. Eżempju l-lum, it-tarat narmat il-bumba, ħammur. Emmara ma tiġbiħ in-naddar ta' ħaddingli, għax tiżomma, mela ħna ħammurru nispludu ila, ma tikwitax iktar fuq id-dar, u tiġi tagħna. Kontrattu. Għandek kontratt? Sa meta? Ara, jekk vera trid tgħidli. Nkellem il-Willy u xi ħaġa nirranġaw ta' soluzzjoni nsibu żgur. Tajjeb kieku, xejn ma nibqax nerdaw waħdi, nerdaw flimkien. Il-whisky kważi spiċċa, morġi ieħor ivana. Iwa ieħor. Ħerġa' inżel. Isma' xi xtaqt inqattaw ftit ħin flimkien, ħalli naraw għad nix nħossuna l-istess jiena u int. Jien. The Willy is always the Willy forever, u int. Mux l-istess għadek il-kejk tijaj, jam. Iva, kellim niftit bis-serjetà. Inti għadek tħossok l-istess meta tarani imma. Bis-serjetà? Jien. As. Illi Murik, morru fit-tenda. Ejja, morru fit-tenda. Għanna opportunità ta' deb. Il-Willy u Darlene edinaw camping. Is-sint kull ma trid tagħmel u lila ġelatejr. Kif tajt li nagħmel? Tlaqna. Oh my God, kemm hawn ġebelin ingesaw! Mary! Jien Darlene jisimni mhux Mary. Jekk terġa' tajjed li bisem ta' xi ħadd ieħor nitlaq u nħallik hawn ħanajdlek. Le. Ma jatlekx Mary. Naħseb smajt li ħen Mary. U din Mary mini? Mazzawr, mara di kienet diskola miegħi u konti li ma nara snin, imbissa reġaġġet lura. Kombinazzjoni tqajna u ħalset li kafe. Kombinazzjoni jintqajtu u ħalsit lek kafe. U għabilta kollu minn wara dari, u xie? Le, toħdix jek jħasra ma kien hemm xejn ħażin qed ngħidlek jiena. Qed jiġġieldu. Ivar kienet jaħdem. Kemm nimmissjah, kemm konna niġġieldu fuq ix-xejn. Imnalla, ġejna f'post li ma jaħbeħ ħadd. Imnalla smajt minnek, għax kulħadd dawn, Gillian, sħabek tal-kazin, Diane Mary, Mary li ma nafx minni u li tiħdok għal-kafe wkoll. Forrajt, tista' tħares libsina man ħej. Qabbal mara nagħti għajnejja s-sot. Ara, ta' mhux il-Willy u l-Prim x'għandna. Arra, ġejtu camping? Ejja, ġejna naqra saw. Tieħdu gost allura. Ħafna. N-nej kan naqra legali. Illegali? Illegali u hemm tabella daqs dinja mbarra, ma tistax tidħolha u ħabba l-periklu. Ekol insekom multa u. Multa? Le, multa tiġi tidher fil-gazzetti kollha di. Daqshekk ikunu jafu li kont mar-raġel tiegħek, mal-Willy tiegħek. Le, jien ma rrid il-ħadd ikun jaf xelin kont miegħek, għax kull darba li tivvinta xi ħaġa inti dejjem nispiċċaw b'xi ħaġa. Ara, il-lejla tersaqx lej id-dar. Jiena u inti maħniex tajbin għal ma' xulxin. Ara fejn se tmur toqgħod, tlaqt jien. ċabri. Allura, il-multa fuqek jew fuq nagħmilha? Sabaħja toħroġ fuq u kemm jgħid il-multa? Li għandek mad-design. Sa kemm? Emmi, issa kemm? Għandek daqsxejn ta' tojli tara. Nkun ġibuh magħna. Ma għamilx ħażin vera. Perfett, tara anke nkunu xogħol ta' billej. Fit-traffic għid li da. Fuck it. Ħodu. Tajjeb. Tlaqna. King. Ciao Willy. Insomma, marrit jistart jaqb xejn dal-van. Dejt nisma' ħossam, mort niċċekja għara sib. Dal-streamer tal-elezzjoni. Dej il-magna, ġifieri dal-streamer ilu minn żmien l-elezzjoni, dej il-magna. Din ħolma saritri realtà. Sabiħa ta' din is-sitt Prim Ministru. L-iskantajt jien, mhux xi granke da Kastilja, U għajja kabitċa fireplace. Frejk. Frejk?
Mux ta' vera, għastuqba mandu, kif ħatqabbat in-nar. Storja tagħmel. Fake. Taf żgur mhux fake. Imħabba li għandi għalik. Zom naqalaw. Zom, jekk ħannejku f'Kastilja għanamel double checker. Nalqu għaw. Nalqu għax. Din il-seduzzjoni. Nalqu dit-tieqa. Ma nafx għalfejet l-inkwieta jena. Għalfejet l-inkwieta. F'dal uffiċju kien hawn minnik ħafna iktar minna. Oj, Babil ħwejja ġe. X'dellek allura, Wil? Kellemni naqas, x'ġralek illum? Wil. Ejja, inse. Bonġu, Wil. Right. Sejbel, ma sejbu da. Kif aħna, right? All right, intu all right. All right. Janka jeni all right. Il-Willi donnu li għedha l-għodu. Xieġral? All right. Kif mort il-camping? Laqwa ġurnata ta' ħajti. Biex ngħidlek jien kont li suġġerejt il-lotok biex morru camping. Jent kont. Jien kont. Jent kont. Jien kont. Sejak minn mal-isteri! Sema wiċċek edha! Leda kim nieħri, ma neħek xorta! Dak li ġara bil-bravura tiegħek. U kien hemm min nies, aħjar mort magħhom jistadu, għal volja naħseb gidmidu braba minn fuq ix-xatt. Anka ġili kien hemm għax tellat ir-ritratti tal-anniversarju wara. Qas tidru li qed tiġġieldu, Min kien hemm ukoll? Min? Emmeri. Emmeri? Emmeri? It-tieni darba fl-istess ġimgħa li Emmeri insertat fl-istess post illi kien hemm jien. Emmeri u rġajt insertajta. Stramba, Tista' tgħidli minn fejn ġibtu dak it-toilet. Da man teħbib, da perfett nitfaq fuq ta' karozza, meta nqabdu x'imkien fejn ma tantx fejn tagħmel, noħroġ lilu. Sakem power sieħbi. X'inhi di tas-sakemm? Issa. U għalli nitfaw taħti biex niprofa dak it-toilet il-kbir, tfaqqa esplużjoni kbira li jeżżet l-assa kollha. Mux jiena? Min ħaddin li ser qed jgħidu. Ma lejja, tlaq, ħajja. Jgħid nagħmel kafe u niġi. X'kafe, ejja, tlaq nissa. Ħanġib it-toilet miegħi jintal jista' jkun. Ħajja, ħajja. Action. Le mhux li kamel. Camping. Fris. ċala. Kif kien jiftaħal u kien jisu bass. Għalina. Semmililek lil-Melvin, lil-Krist, lil-Markus, semmeta. Lessa Melvin. X'nin taħli knisja? U għot entertainja għal-tfal. Jien? Meċi buffu. Zomma, se nitħal kont dakkar. Daqqat ma smajta. Naf u għalex bija. Baby. Għalet nafxak għal ma jġiru xaħġa x'brajtek id-dux. U leġi tidu jieġi ilu. Xwahdi. Ejja! Fl-aħħar! U disa kif suppost. Blaja, bla biki, bla tfal. Iwa, tini ċans. Tieni ċans għatlek ma biex misli.